Angelo Farrugia fakkar fid-dikjerazzjoni ta' Lorenz Gonzi biex il-poplu jġġudika fuq dak li jagħmel u mhux fuq dak li jgħid. F'ħażabbar id-deputat mexxej Laburista qal li issa wasal iż-żmien li niġġudikaw lill-Prim Ministru kemm fuq dak li jagħmel kif ukoll fuq dak li jgħid. Filwaqt li Lorenz Gonzi qed jgħid li nħolqu mal-20,000 impjieg ġdid, fil-verità qiegħed jagħti figura skorretta. Dan għaliex kompla Angelo Farrugia ir-realtà turi li fl-aħħar 4 snin inħolqu ftit iktar minn 4,000 impjieg full-time ġdid. Angelo Farrugia qal li Lorenz Gonzi qed jikdeb meta jitkellem fuq ix-xogħol fl-istess ħin li kulħadd jaf li l-faqar f'pajjiżna reġa' olla rasu. Sa dan it-tant bħal qormi d-deputat mexxi għall-affarijiet tal-Partit Tony Abela qal li l-ewwel proġett li jrid jaħdem fuq gvern ġdid se tkun il-familja. Irridu naraw li nagħtu l-inċentivi kollha biex tissaħħaħ il-formazzjoni tal-familja li hija waħda mill-valuri bażiċi tas-soċjetà Maltija. Id-deputat mexxej Laburista spjega li gvern ġdid se jkollu qudiemu ħidma kbira xi jwettaq biex jirrestawra ħsara illi saret lis-soċjetà tagħna. Iżda storikament il-Partit Laburista dejjem kien fl-aqwa tiegħu meta kellu sfidi kbar qudiemu. Tony Abela qal li gvern ġdid se jkun impenjat biex verament ikun ta' tama ġdida għal Maltin u l-Awċin kollha.